Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Huwa Alla li jsejjaħ waqt li l-bniedem ifittex u jfittex dik il-paċi li timla lil-qalbu. Walek fil-bidu ta' din il-Quddisa imdawlin mis-sejħa li Alla jagħmel il-Samwel u mis-sejħa tal-ewwel dixxipli hemm is-sejħa ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nibdew billi b'umiltà issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż, nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra lil mulej tal-ħniena. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija d-Dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwar. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox. Mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex f'isem Ġesu ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel kien mindut fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għanteli. Hawn jien Allu għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx, wieġeb erġa' mur imtett u raġa' mar jorqod. Wis-sok tal-mulej isejjaħ Samwel u Samwel qam u mar għanteli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni, wieġeb erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma arafx il-mulej u anqas kienet għada ma tarfitlu il-kelma tal-mulej. Wis-sok tal-mulej jisejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għanteli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samwel mur orqod. Jekk jerġa' jsejjaħlek, wieġeb tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu. U l-mulej ġie waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra
Samuel, Samuel. U Samuel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samuel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u samalajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej, hawn jien mulej. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek, Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġejna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol Korintin. Ħuti, il-ġisem mhuwiex għaż-żina, iżda għall-mulej, u l-mulej huwa għall-ġisem. U Alla qajjem il-mulej u jqajjem lilna wkoll bil-qawwa tiegħu. Ma tafux li l-isma tagħkom huma membri ta' Kristu? Min jingħaqad mal-mulej u ruħ waħda miegħu. Aħarbu iż-żina, kull dnub li wieħed jagħmel u l-barra minn ġismu, iżda min jagħmel iż-żina ikun qiegħed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux li ġisimkom hu tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab jammar fikom, li għandkom minn Alla. Ma tafux li intom minnhom xtaqkom infuskom? Bil-għoli kontu mixtija, mela għatu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Sibna il-Messija, il-grazzja u l-verità seħħu permezz tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġwanni kien hemm ma' 2 mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mexxin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Rabbi, li tfisser Mgħallem, fejn toqgħod? U weġibhom: Ejjew u taraw, u marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien għall-ħabta tal-erba' ta' wara nofsinhar. Wieħed mit-2 li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri hu xmun Pietru. L-ewwel m'għamel mar isib il-ħuħ xmun u qallu: Sibna l-Messija li tfisser Kristu.
u ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: inti Xmun bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefas, jiġifieri Pietru. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-ikbar vjaġġ jew pellegrinaġġ li jagħmel il-bniedem mhux minn fejn tlaqna biex ġejna ta' Pinu u ngħidu ħammorru nżuru l-Madonna u dan nagħmluh b'intenzjoni tajba ħafna. Laqqas meta nivvjaġġaw u naqbdu xi bastiment, ajruplan jew mezz ieħor ta' trasport. L-ikbar vjaġġ li jagħmel il-bniedem huwa mill-moħħ għax aħna mżejjin b'intelliġenza, imbagħad għad-differenza għandna rrieda xirrid u ma rridx, il-vjaġġ mill-moħħ għall-qalb. Xem f'qalbi. U meta ngħid xem f'qalbi, jiġifieri x'kapaċi niddeċiedi. Jiġifieri xem f'ħajti. U għandna dal-Vanġelu qasir li juri illi meta xi ħadd jiltaqa' ma' Alla ta' qalbu, ħajtu tinbidel u jibqa' jiftakar il-ġurnata l-post u saħansitra qed jgħidilna l-ħin kien l-4 ta' wara nofsinhar. Ħammorru bil-mod. Il-Vanġelu jibda li kien hemm Ġwanni. Dan huwa Ġwanni l-Battista, l-aħħar profeta tal-Antik Testament. U l-tnejn mid-dixxipli tiegħu għax kellu komunità msejħa tal-Esseni, nies iffurmati tajjeb, partikolarment fil-kelma talla, u jgħidilhom dan: araw il-ħaruf talla. Dik il-kelma araw tfakkarna x'jiġri meta Ġesu jiġi kkundannat u jgħid eċċe homo, araw il-bniedem, araw. U hawnhekk qed jgħid araw il-ħaruf ta' Alla. Dil-kelma li daħlet fil-Quddisa ngħiduha 3 darbiet tal-inqas, ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Għaliex ħaruf? Għax il-ħaruf huwa dak tas-sagrifiċċju. U Ġwanni lil dawn it-tnejn mid-dixxipli qed jgħidilhom: tafu min għandu qudiemkom? Tafu min ġie? Tafu minnu dak li twielet għalikom? Dak li ħallas prezz kbir, għoli, kif smajna fit-tiena qari, biex int ma tibqax imdejqa, biex int ma tibqax bla skop, għalfejn qed ngħixu. Araw il-ħaruf li lilek tant iħobbok, ta' ħajtu għalik. Għaliex? Biex jirbaħna minn 3 elementi: l-għadu l-kbir, ix-xitan, l-infern, id-dnub illi kontinwament bħal xibka x-xitan jonżbilna biex jitfana fil-gaġġa, jaqfilna, u t-tielet il-mewt. Il-ħaruf talla li jneħħidnu bit-tad-dinja huwa dan qed jgħidilna l-Ġwanni l-Battista, biex int ma tmutx, biex int ma tibqax fid-dwejjaq tiegħek, biex inti ma tibqax skjaf jew skjava ta' dnub. Ġesu dar lejhom u rawhom mexjin warajh, araw San Ġwan qisu qed ipittira qegħdin il-Galilea ħdej xatt il-baħar. U wara li jindikalhom Ġwanni l-Battista, dawn it-tnejn jitilqu kollox. Ma nistax nitlef dil-possibilità. Meta jħabbat, irrid niftaħlu. Kemm drabi ngħid għada, mbagħad nixjieħ u l-mument ma jasal qatt. U da Ġesu idduru jarawhom ġejjin. Tafu min kienu, żewġ elementi importanti. U jgħidilhom xi tridu? X'qed tfittxu? Kważi kważi l-lejla iddur lejna u jgħidilna: imma intom xi tridu? X'qed tfittxu illum l-2023, 24, x'qed tfittxu? Iddur lejk u jgħidlek: taf għalfejn qed tgħix?
Taf għalfejn qed teżisti? Taf minn ġejt? Taf fejn int sejra? Taf fejn int qiegħed? Dawn huma d-domandi eżistenzjali li bihom Ġesu qed jgħidilna xi tridu? Hemm barra jgħidulu xi ħaġa iktar fil-paga, xi ħaġa tal-flus iktar ma jkollna qatt ma aħna biżżejjed. Aħna rridu niddevertu xalar bla rażan, aħna rridu nkunu aħjar minn ħaddieħor, aħna ma jimpurtana minn ħadd, l-aqwa li aħna messejna s-sema bidejna, l-istonku mimli, forsi l-but ukoll. Imma qalbna vojta. U x'qegħdin tfittxu? Ismagħha. Huma staqsew, Rabbi, issa din interessanti, għax kellhom ħafna minn dawn l-għalliema, kellhom ħafna. Imma fih indunaw li hemm xi ħadd li dak li qed jgħidilhom imiss il-qalb. Ir-reliġjon tagħna mhux biex taffiġna ma biex terfana. Biex il-bniedem jgħix suret in-nies. Aħna m'għadniex ngħixu suret in-nies. Meta jien nemmen falla, id-dinjità tiegħi tal-bniedem mhux jaffiġieli. Ħallini fil-libertà tal-għażliet tiegħi, tal-intelligenza tiegħi, tal-imħabba tiegħi. U dak il-ħin il-dal bniedem li huwa mgħallem jgħidulu kelma importanti. Fejn toqgħod? Għax ir-rabbi li mgħallmin ta' żmienhom kellhom post fejn ilaqqgħu id-dixxiepli u jagħżluhom. Hawnhekk bil-maqlub kien l-istudent li jagħżel li mgħallem, hawnhekk li mgħallem għażel l-istudenti, u f'dawn l-istudenti t-tieni wieħed m'hemmx ismu, hemm jien u int. Għażilna. U għażilna xi ħobbna. Le, mhux mertu tiegħi li jiena m'għammet. Mhux mertu tiegħi, hemm barra hemm ħafna nies aħjar minni. Imma li l-mulej għażilni u ħabni għalkemm jiena midneb, u issa stess qed jagħtini l-grazzja tiegħu, u issa stess qed inaddafni, u issa stess b'din il-kelma għax huwa li mgħallem tassew qed jgħidli ejja wara. M'għandix bieb, m'għandix saqaf, m'għandix dar, bħal m'għandhom ir-rabbi u li mgħallmin, imma jagħmel esperjenza tal-ħajja. Ejja. U du kemm hu tajjeb il-mulej, ejja wara, u għalhekk x'in aħna ngħidulu għax ma ġejtx il-Knisja, għax ma tiġix qudies, għax ma temminx fl-Ewkaristija, għax m'intix membru fil-Knisja, għax mhux se ngħaddilek xi ħaġa. Lill-uliedna ngħaddulhom lilu. U da minnu li jħobbni. Kien għal-ħabta tal-erba' ta' wara nofsinhar. U dakinhar baqgħu miegħu, interessanti. Dil-kelma baqgħu miegħu f'San Ġwan hija importantissima għax mument minnhom Ġesu jiena nara fil-missier u l-missier iħobbni u dak li jħobbni aħna niġu u noqogħdu għandu. Kemm sabiħa meta jkun hemm ċerta familjarità, dak li jkun tgħidu ejja joqgħod, u l-min tkun tafu jibqa' dieħel sa ġewwa. U hekk jagħmel Ġesu. Jiġi joqgħod, jgħaddi, jgħammar u jiġi fil-qalb tagħna. U mhux biss hawnhekk imma wkoll in-naħa l-oħra ħajibqa' magħna. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġesu u marru wara Ġesu kien indri hu xmum Pietru wara l-ieħor ma jsemmihx. Għax dik il-persuna l-oħra hemm is-sejħa tagħna. Lilek jafek bismek. Lilek jaf xem fil-qalb tiegħek, u anke jekk tradejtu, u anke jekk ma ħabbejtx, u anke jekk ma tafx tħobb, u anke jekk ma tafx għalfejn qed tgħix, illum qed jgħidatlek Samwell, qed jgħidatlek bismek, u fil-bidu ma tindunax sakemm tgħidlu jien tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U x'jgħidulu? Sibna l-mulej. Għax din hija importanti. L-ewwel kelma li hemm fuq fom Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan x'qed tfittxu? Il-meq qed tfittxu. Għodu attenti. Wara li salbuh u poġġawh fil-qabar, x'inhi l-ewwel kelma tal-irxoxt? X'jgħidilha l-Madalena? Lil min qiegħda tfittex? Araw,
issa rxoxt, ħaj, lilu rridu nfittxu. In-nies qed jiġru wara l-ħaġa li għandha bidu se jkollha tmiem. Imma meta aħna nsibu l-dak li qed infittxu, il-dak li jimla l-qalbna, fih jista' jkun hemm bidu, imma m'hemmx tmiem għal dik l-imħabba, għax l-imħabba ma tmut qatt. U l-aħħar sentenza. U ħadu għan Ġesu, kemm interessanti. Mhux li nisma' fuq Ġesu, li nagħmel esperjenza tiegħu. U di l-esperjenza xi tkun? Dummi kien li mitfun hemmhekk dejjem kien jgħid jien ninduna li Ġesu jħobbni għalhekk immur il-Knisja. Meta jsaqsuni xi tmur tagħmel il-Knisja nhar ta' Ħadd, xi tmur tagħmel għall-Qudies? U kien jgħid anke jekk ħadd ma jibqa' jmur Qudies, kien jgħid in-nadur. Jien nibqa' mmur il-Knisja x'in konvint li Ġesu jħobbni, smajta? U ħadu għan Ġesu. Meta jien niltaqa' ma' Ġesu, ħajti tinbidel. Anki kien kull ikbar midneb, taqtax qalbek, ara x'jiġri. Ġesu ħares lejh. Din il-ħarsa ta' Ġesu m'hawnx bħala. Għax dik hija ħarsa li tinfet il-qalb. Ġesu lilek jafek, jaf minn xi għaddej mit-tribulazzjoni, forsi għandek familja li ma tafx minn se tibda u tispiċċa, jekk inti żagħżugħ qed tfittex u x'qed tfittex u x'qed tagħmel, jekk jien saċerdot, Ġesu jħares lejk anke jekk int m'intix kapaċi terfa' għajnejk lejh għax tistħi, imma jħares lejk għax għandu fiduċja fik. Ismaħħa, int xmun u bin Ġwanni, għax di jarġa' jgħidha fil-kapitlu 8 ta' San Mark, xmun bin Ġwanni, tħobbni int, anzi fil-kapitlu 22 tal-istess San Ġwan, lilek nafek bir-razza u r-radika, xmun bin Ġwanni, jien naf l-istorja tiegħek, jien naf minn xi għaddejt, jien naf il-fallimenti tiegħek, jiena naf is-suċċessi tiegħek, imma lilek qed nagħżel Pietru. U tafu minnu Pietru, fuq dil-blata jien nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex, minn issa l-qiddim inti tkun Kefas. Kefas tfisser il-blata. Fuqek se nibnija l-Knisja. Jiġifieri, wara li inti tkun qarrejt, għamilt qrara tajba, ltqajt ma' Ġesu, wara li inti tkun indunajt kemm ħabbek, imbagħad inti tibda tgħin il-ħadd ieħor biex iħobbu, inti ssir missjonarju. Jekk issir dixxiplu, issir apostlu. L-isem jinbidel. Inti Sawlu, qed tippersegwita l-Knisja. Imissa Pawlu mur, ħassir Rodda, ara l-isem inbidel. Abraham, għax hemm missjoni, hekk jiġrilna lili u lilek, li forsi nispiċċaw mingħajr isem għax nitilfu d-dinjità ta' dak li aħna fil-ħmieġ u l-affarijiet tad-dinja kif smajna fit-tiena qari. B'dak l-istess ġisem, moħħ u qalb li huma tempju tal-Ispirtu Santu. Kuraġġ ħabib. Dil-kelma biex twieżnek u tgħinek li imbagħad insibu l-qawwa fl-Ewkaristija. Jalla l-Madonna minn dan is-santwarju għażiż. Li semet il-min isejħilha. Ma għamlitx bħal Samwel imma tgħidu ma l-indunat li huwa Alla li qed isejħilha. Indunat kemm iċkejkna, indunat kemm kien diffiċli u qaltlu qawwien u maħħallhom se ngħidulu qawwien mulej. Tkellem, kellimni għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Mhux b'hawnhekk biss ħanoħorġu biex qalbna ikun fija minn dak li hu ta' Alla. U x'inhu dak li hu ta' Alla? Imħabba li ma tmut qatt. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuħ għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej minn Missier u mill-Liben, li jumu mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u tkellem b'fomm il-Prof. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika hija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Anke llum Ġesu kellimni u jien nista' nisimgħu. Ħalli issa nkellmuh aħna, nitolbu għall-Knisja kollha. Minn Ġesu jgħaddi jsejjaħ għal-vokazzjoni ta' żwieġ fil-kriżi tal-familja, għal-vokazzjoni missjonarja, għal-vokazzjoni ta' tant żgħażagħ li jridu jagħmlu d-deċiżjoni f'ħajjithom biex jimxu wara Ġesu. Għal dan nitolbu, ismana. Nitolbu għal dawk li ħajjinsew imorru l-quddies tal-ħadd, mhux biex nitkażaw bihom, imma għax inħobbuhom. Huma tagħna, huma bħalna, ħafna minnhom m'għamdin, hekk biex jindunaw li l-ħadd huwa ta' ħadd, ħlif tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Qed inkomplu nikkomplikaw kull sija il-kwistjoni tal-gwerer fid-dinja. It-tielet gwerra dinjija bdiet fil-biċċiet, dejjem jikbru, bħal żejt dejjem jinfirex fil-wiċċ tal-ibħra tagħna. U għalhekk jew nitolbu biex dil komplikazzjoni li tħammar il-wiċċ tal-umanità, deċiżjonijiet li mhux se jreġgħu lura l-istorja li kienet fl-armonija, hekk biex il-bniedem ma jwebbisx rasu u jsikket l-armi u jibdilhom dawk l-ispejjeż kbar li qed jintefqu biex in-nies ma jmutux bil-ġuħ u d-dinja ma tkomplix tinħaraq. Nitolbu, ismana. Nitlob għall-eżistana mejtin. Ħafna minnhom devoti tal-Madonna u ta' dan il-post għażiż. Hekk biex il-mulejja tihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu, ismana. Ħdejn l-artal tal-Madonna f'dan il-post għażiż fil-kappella tagħha. Impoġġu l-intenzjonijiet għal dik it-tarbija, għal dak il-missier li qiegħed fl-ITU, għal dik il-koppja li jixtiequ tarbija, għal koppji li huma mifruda u għaddejjin minn tant diffikultajiet, għal tant nies li ċemplu llum hawnhekk komunikaw magħna u għalulna biex nitolbu għalihom, għall-intenzjonijiet tiegħek u ta' dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Ir-resq talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbin issa fis-sigħat. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen.
is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dal-misteri kif jixraq. Kull darba li nġeddu t-tifkira ta' das-sagrifiċċju, isseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħaj. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, ma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb flimkien intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusijiet. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata mir-rajħ bati ħal-ħobs raddi l-ħaj qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħaj. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom mal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi nħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Issa nitolbuk tiftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina il-koll li tolbuk u għatililna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe il-raġel ġusta, l-Apposti, San Ġorġ Preka, l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk ninsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba ħnija tiegħek paċi fi żmienna.
nkunu ħilsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu dak li qed l-Apostla qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-snien, natikom il-paċi tiegħi. Ħarix lejn nubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslien il-għaqda li intrid fija. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l-xulxin. Nejdu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ħarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Bismillah.
U bil-wifqa ringrazzjament ta' wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma fik kollok nina, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tiba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok qdusija, nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu ta' mħabtek, kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda mis-sema, hekk fit-tiba tiegħek lilna tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu sidna, jew nitolbu l-barka talla fuqna, fuq dawk in-nies nixtieq nitolbu għalihom, partikolarment intom li qegħdin issegwuna permezz tas-social media. Waqt li bħala avviżi nfakrukom illi nhar is-sibt li ġej ħejġi llonċjat ktieb ta' studju interessanti ħafna hawnhekk il-preżentazzjoni ta' ktieb ġdid dwar il-kwadru tal-Madonna ta' Pina. Fil-ktieb issibu rapporti, studji u ritratti tal-proċess kollu li sar meta sar ir-restawr ta' dan il-kwadru devot u mirakulus propju dan l-aħħar. Inħeġġu wkoll minnu b'saħħtu biex għada il-ħadd imur jagħti d-dem li huwa tant bżonn jus. Jitolbuna biex nagħmlu dan l-avviż għax hemm bżonn urġenti tad-dem. Għada bejn it-8 u s-sija ta' wara nofsinhar il-berġa tax-Xewkija tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu.